Sireni ma jaħdmux, seats imkisrin, sistema tal-arja kondizzjonata ineżistenti. Il-koll ambulanzi li ġew dikjarati mhux funzjonabbli wara li tħallew jiddeterjoraw. Il-Ministeru tas-Saħħa ilu jwiegħed li ser jinvesti fi flotta ġdida għal aktar minn sena. Iżda sal-lum din baqgħet ma waslitx. Bil-Ministru Joe Cassar lanqas biss għandu idea dwar meta din il-flotta ser tibda titħaddem. U fl-istess ħin li l-Ministru Cassar kien qed iwiegħed flotta ġdida tal-ambulanzi, il-Ministeru tas-Saħħa kien ta' mal-10 miljun euro lura lill-Ministeru tal-Finanzi għaliex qal illi m'għandux bżonnhom. Fi kliemu dawn il-fondi kienu żejda u kien għalhekk li tom lura lill-Ministeru tal-Finanzi. U dan wara li l-Kummissjoni Ewropea kienet talbet lill-Gvern Malti inaqqas il-baġit tiegħu b'40 miljun euro għaliex qaltlu li ma kienx wieħed realistiku. Dawk is-7.3 miljun huwa eżerċizzju intern illi aħna stess tajna parir lill-finanzi li għandhom jitnaqsu għax aħna stess rajna illi kienu over dak li aħna kellna bżonn. Għalkemm il-Ministru Cassar kien qal li dawk il-fondi kienu żejda, sal-lum l-Isptar Mater Dei għadu qed jinqeda b'ambulanzi mikrija mingħand il-privat bi spiża ta' 150 euro kuljum fuq kull ambulanza. F'kummenti lil One News, Paul Paċ mill-MUMN qal li d-direttivi tal-Union għadhom fis-seħħ minħabba l-istat ħażin tal-ambulanzi. L-istat ħażin tal-ambulanzi qed iwassal saħansitra lin-nies li jaħdmu fuq l-ambulanzi jipperikolaw ħajjithom. Minħabba fekk kellna nżidu fid-direttivi għax is-sitwazzjoni flok ġiet riżolta sfortunatament qed deterja ruha u qed tiġi iktar allar.